Iċ-Shadow Minister tal-Oppożizzjoni jassaħħa Claudette Buttigieg qalet li l-gvern tal-miljun lill-Vitals iżda s'issa ma kien hemm l-ebda riżultati fis-servizz tas-saħħa. F'diskors fil-Parlament dwar l-estimi tal-budget, Claudette Buttigieg qalet illi dan gvern mifni bil-korruzzjoni li fiha l-gvern issieħeb mal-istess nies illi qabel kien jakkużhom b'korruzzjoni. Fl-ewwel snin il-kors tal-infermiera li kellu jsir mal-Vitals issa se jsir mill-MCAST u mhux mill-isptar San-Luqa fejn il-Vitals Global Healthcare kellu jagħmel faċilitajiet state of the art. Vitals kellhom bżonn jinvestu wkoll 2 miljuni għal skola tal-infermieri, iżda fl-estimi supplimentari jirriżulta li l-investiment f'Caring Rec u 4 miljuni, waqt li dak fl-isptar ta' Għawdex u 12 miljun, total ta' 16.5 miljuni li ma kinux fil-budget. Il-Vitals jingħataw aktar minn 16 miljun waqt li huma se jinvestu biss 2 miljuni. Claudette Buttigieg qalet illi l-4 miljuni li l-Vitals jingħataw mhux se jmorru għas-sodod f'Caring Rec iżda se jmorru biex l-isptar ikompli jitmexxa bħal qabel, dan ifisser li mhux se jkun hemm titjib. Claudette Buttigieg sostniet li danu gvern mifni bil-korruzzjoni u li qed iwassal għal tnaqqis fil-kwalità tas-servizzi f'diversi setturi fosthom fis-saħħa.